Arimilla Vangeliu ta San Matteu. Isimgħu parabola oħra. Kien hemm wieħed sit ta' għalqa u ħawwilha bdwieli. Tellala ħajt tas-sejjieħ madwarha, ħaffer ma sar fiha u bnila torri. U qabbilha lil xi bdiewa u sjefer fart oħra. Meta wasal żmien il-frott bagħat il-qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu il-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu l-qaddejja u lil-wieħed sawtuh, lil-ieħor qatluh u lil-ieħor ħaġruh. Reġa'bat ilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar bat ilhom il-libnu. Min ibni jisħu qal. Iżda kif raw lill-libnu l-bdiewa bdew jgħidu bejnietom. Ara l-werriet. Ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu neħdu ħaħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sit il-għalqa, x'jagħmlilhom il-dawk il-bdiewa meta jiġi? Qalulu jeqridhom bl-aħniena ta' ħżiena li huma u l-għalqa jqabbilha lill-bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Qalilhom Ġesu, qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li l-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħdan. Ħaġa tal-għaġeb fajnejna? Għalhekk ngħidilkom li s-saltna ta' Alla tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġens li jagħmel il-frott minnha. Din tal-frott kienet kważi fissazzjoni f'moħħok mulej. Ritornell li daqqejtulna kemm il-darba, diversi varjazzjonijiet fuq l-istess tema. Daqqa semm it-talenti u l-interessi, daqqa tisħet it-tina selvaġġa u tagħtiha sen oħra, daqqa ġib ix-xbieħ tad-dilja, inti tikkurana b'mod mulej u s-saffina biex namlu iżjed frott. Imma tqaċċatna jekk ninqataw minnek, jekk insiru friħajn jiexfa, jekk ma niproduċu xejn. Intaf li minajrek xejn ma niswew. Imma fik li s-saħħaħna nistaw kollox. Allura minanna trid frott abbundanti, bnin, fi żmienu. Bir-raġuni ċanfarna mulej, wara li jilek daż minn kollu maħna, għadna ma rafnikx. Ma ndbaħniex li f'dal qasam int si taħraġ li taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx. Mulej, għall-imħabba li jilek turini, għall-attenzjoni li dejjem tagħtini, għaż-żmien li jilek tislifni, bir-raġun tippretendi li nagħtik riżultati li nirrendilek b'mod adegwat li ssib xi ħaġa f'idejk minn għandi. Investejt wisq fija biex tibqa' newtrali, indifferenti, distakkat. Lanqas jixraqlek li naħlilek ġidek mulej. Mulej, jekk illum tistaqsini x'irridek tagħmilli, inwiġbek bla tlaqliq li rrodlok il-frott fi żmienu. Aħfir li mulej għaż-żmien li tlift, għat-talenti li ħlejt, għal-kedet li nagħti lill-art fejn ħawwiltni. Ejn immatura, ejn inħaddem imħabtek miegħi, ejn ma niddiżappuntakx aktar. Ġa għadda ħafna żmien mulej.